Il-porzjon li jmiss fil-Vanġelu ta' Mattew huwa kapitlu 27 u ħanibdew naqraw minn vers 54. Ġesu għadu kif miet, issa ċenturjun u dawk miegħu jassu fuq Ġesu kif raw it-terremot il-kwejx li ġraw beżaw eċċessivament u qalu verament dak kien binalla. Hemmhekk kien hemm ukoll ħafna nisa josservaw mill-bogħod li kienu segwew lil Ġesu mill-Galilija iservuh. Li fosthom kien hemm Marija l-Maddalena u Marija om Ġakbu u Ġuseppi u om Mulliet Zebedew. U kif sar flaxija ġie raġel għani minn Arimatija jismu Ġuseppi li hu nnifsu wkoll kien sar dixxiplu ta' Ġesu. Dar resaq fuq Pilatu u issupplika jew talab għal ġisem ta' Ġesu. Imbagħad Pilatu ordna li jingħatalu. U Ġuseppi ħal ġisem kefnu f'xoqqa nadifa tal-għażel u qiegħdu fil-qabar ġdid tiegħu li kien ħaffer fil-blat. U rembel ħaġra kbira mal-entratura tal-qabar u telaq. U hemmhekk kien hemm Marija l-Maddalena u Marija l-oħra bil-qiegħda faċċata tal-qabar. Issa l-għada, ċe wara jum tħejja, is-sibt ġifieri. Inġabru is-saċerdoti ewlenin u l-Fariżej għand Pilatu qalu Sinjur. Niftakru li dak l-qarrieq qal meta kien għadu ħaj. Wara 3 ijiem inkun irxoxtat. Għalhekk ordna li l-qabar ikun imħares b'sigurezza sat-tielet jum. Li ma jmorrux id-dixxipli tiegħu jisirquh u jgħidu lin-nies kien irxoxtat mill-imwiet u l-aħħar taqriqa tkun għar minn tal-ewwel. Pilatu qalilhom għandkom gwardja soldati, morru, ħarsuh b'sigurezza daqskemm tafu kif. Huma marru u ħarsu l-qabar b'sigurezza u mal-gwardja issiġillaw il-ħaġra. Amen. Ġesu minn fuq is-salib għajat kollox mitmum, irrebħa il-lajta ta' trionf tiegħu u issa li kien wasal biex jitlam u għallok ħajibda is-sibt il-ġurnata tal-Mistri Ħallut rridu jieħdu il-miżuri biex il-ħallelin flimkien ma' Ġesu jitniżlu mis-salib u hawnhekk naraw allura din il-xena fejn Ġesu laħaq il-quċċata tal-missjoni tiegħu għalhekk ġie fid-dinja. Ġie biex finalment joffri li nnifsu bħala sakrifiċċju għad-dnub. Matul il-ministeru tiegħu Ġesu ma kienx mifhum, kien mifhum mill-ftit dixxipli li kellu madwaru, ħafna nies kienu jfittxuh b'motivi ulterjuri, il-assassin il-kbar u l-Fariżej kienu regolarment jopponu it-tagħlim tiegħu, kemm il-darba wera fiċ-ċar minu l-identità vera tiegħu, ovvjament qatt ma aċċettawha. U hawnhekk naraw xi ħaġa issa ironika ħafna illi meta Ġesu miet u ftakru fil-tliet ta' dalma qawwija li waqgħet fuq l-art. Dalma straordinarja, kif ukoll it-terremot, fakru li l-blat inferaq. Kien hawn dawn is-soldati bil-ċenturjun bil-kap tagħhom hemmhekk jassu fuq il-Golgota biex jaraw li kollox jimxi kif suppost u kif raw li Ġesu miet hekk qalu verament dak kien binalla. U interessanti mhux iċ-ċenturjun biss jgħidha, ma ċ-ċenturjun u dawk miegħu qalu verament dan. Jista' jkun li ċ-ċenturjun qala l-ewwel u huma mbagħad qablu miegħu qalu iva dan kien binalla. Il-fatt kif ġabruhu u aħna nafu illi kien bniedem innoċenti ma kellux ħtija, kien mislub intortament u kif anke semgħuh jitlob għal persekuturi tiegħu missier ħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Waslu għad il-konklużjoni verament dak kien binalla. Skont Luqa qalu verament dak kien bniedem ġust. Li jista' jkun, mhux jista' jkun, żgur qalu wkoll.
L-Evanġelisti dejjem jiġbru lna il-sommarju fil-qosor x'ikun ġara jew x'ikun ingħad. Imma hija xi ħaġa ironika għaliex dawn il-soldati pagani billi dawn ma kinux imorru d-dar jaqraw l-iskrittura, ma kellhom ebda idea ta' Bibbja, u waslu għal dil-konklużjoni korretta dwar Ġesu. Verament da kien bin Alla. Mentri il-assasin il-kbar li kienu hemmhekk jiżżuffjettaw bih u jinsultawh u jgħadduh biż-żmien u jgħidu ninżemlu fuq is-salib ħalli nemmnu fik. Baqgħu ma għarfux l-identità vera ta' Ġesu. Ta' bilħaq meta nitkellmu dwar il-bniedem, jekk Alla ma jilluminax il-bniedem, bl-intelligenza tagħna żgur maħniex ħanaslu. U għalhekk aħna ngħidu s-salvazzjoni mill-bidu sa tmiem hija l-ħidma sovrana ta' Alla. L-Ispiritu Santu illi jiftinna l-għajnejn ta' moħħna biex narfu verament illi dawn il-ġrajiet u partikolarment Ġesu imwieled minn Marija min hu ta' bilħaq huwa bin Alla. Huwa bin Alla li niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għas-salvazzjoni tagħna. Dan jista' jkun ukoll intlaqtu minn din il-konvinzjoni li huma meta qalu verament dak kien bin Alla, esprimew din il-fidi tagħhom, esprimewha apertament u jista' jkun li ġara hekk minħabba it-talba ta' Ġesu. Missier ħfrilhom. Dak kienu l-istess nies li jista' jkun xi wħud mis-suldat, mhux jista' jkun żgur, xi wħud mis-suldati samrulu jdejħu saqajh mas-salib u għallewh mas-salib. U frattant ftit wara jgħidu ta' bilħaq dak kien bin Alla. Hawnhekk allura għandna isa illustrazzjoni bikrija ta' x'rid ifisser Ġesu meta qal meta bil bniedem ikun moll lil fuq x'jiġri. Jiġbed lil kulħadd lejh. U jista' jkun hawnhekk għandna l-ewwel frott. L-ewwel frott. Ġesu moll li fuq is-salib bejn sema u art diġà beda jiġbor il-ħsat tal-fidwa tiegħu. Il-prezz, il-dem mxerred fuq is-salib diġà beda jirbaħ nies għas-saltna tal-Alla. Calvino fatti jgħid meta ċ-ċenturjun jistqar illi Kristu u bin Alla huwa eżempju rimarkevoli tal-qawwa tal-fidi. Għax għalkemm ma kien hemm xejn jidher f'Ġesu li fid-ġufija u l-għajb. Ċ-ċenturjun kull mara raġel imbiċċer. Letteralment imbiċċer kien. Bil-flagellazzjoni li kien laqqat meta kien fil-pretorju, ftakru laqqas felaħ li jerfa is-salib sal-Kalvarju, xmun kellu jintervini biex jgħinu. Raġel dajef u mbiċċer. Ġifieri kull mara kien ġufija. U frattant l-isplendur tad-divinità tiegħu idda. Avolja bniedem kollu dmija u ġrieħi id-divinità ta' Ġesu li huwa Alla l-ħalliq tagħna iddiet dakinhar. U penetrat imqar fil-qalb ta' raġel pagan. Hawnhekk allura l-aħwa rridu nifhmu li Alla jekk irid jilħaq lil xi ħadd jista' jkun mhux injorant u stupidu u da jista' jgħid li jiena ma rridx. Jekk Alla jtilħek, Alla jiġbdek lejn ibnu Ġesu. Nies imwebsa u diffiċli kapaċi jinġibu għal-fidi. Meta tħares lejn rabatek, ħbiebek u tajtu dawn sekular wisq jgħaddu kollox biżmien, kif jista' jkun illi jiddaħlu fis-saltna tal-Alla? Alla kapaċi. Alla kapaċi. Qatt ma niddubitaw l-omnipotenza ta' Alla u r-rida tajba ta' Alla lejna il-bnedmin. Allura għandna nagħtu xhieda ta' Kristu bil-miftuħ. Dawn meta kienu konvinti f'qalbhom illi dak il-mislub huwa bin Alla. Huwa bin Alla. U qaluha apertament. Qaluha anke fil-preżenza tal-sommi saċerdoti li kienu jopponu lil Ġesu.
Forsi mhux kollha kemm aħna kapaċi nkunu bħal Charlie Kirk u x'vera. Ħadd minnha mhu kapaċi jkun bħal Charlie Kirk illi jmur fil-pjazzett u fis-swieq u fl-universitajiet u jiddibatti u jwieġeb għal l-argumenti fjakki tal-infidili. Imma kollha kemm aħna, m'għandix dubju, kollha kemm aħna nistgħu ngħidu bħalma qal l-ama, dak ir-raġel mwiela tama. Meta Ġesu fajqu u daħluh allura biex jinvestigawh u jinterrogawh u jarbluh, meta ġabuh minn għal-jom daru mal-ħajt, għalilhom isma' ħaġa waħda naf. Qabel kontami u issa nara. Mi jista' jirbaħlu dak l-argument. Jien naf x'kont qabel ma konvertejt. Kont bniedem fil-qalb tiegħi nitqażżes kont inħares ġewwa. Nitqażżes. Quddiem hawn missieri kont nġib ruħi sewwa. Għax kont illaqata. Naf x'kont. Kont fit-tlam u Alla ħariġni għad-dawl. Kollha kemm aħna nistgħu ngħidu kont għami u issa sirt nara. U kultant dik id-daqsxejn żerrija li tiżra min jaf Alla x'kapaċi jagħmel biha. Mhux vera. Apparti il-ċenturjun u il-soldati ta' miegħu. Kienu ukoll dawn in-nisa illi matul il-Ministeru ta' Ġesu kienu akkumpanjawh, intom taħsbu l-Ġesu miexi minn belt għal belt u minn raħal għal ieħor jagħmel mirakli, jipriedka, ma kellux bżonn min jisajjarlu, u jaħsillu ħwejġu. Kemm dan nisa illi Luqa jgħidilna speċifikament illi kienu jaqduh jiservuh. Ja sabiħa. U għandna allura dawn baqgħu sal-aħħar nett isegwu Ġesu. Lill-apostli tiegħu qalilhom jolqtu r-raj u xiġri għal-merla titferrax kollha kemm hi. Huma l-apostli supposti huma l-kolonni tal-Knisja. Fejn huma? Ġwanni biss kien hemm. Ġwanni biss kien hemm mas-salib. Ma dawn nisa u jsemmihom bisimhom magħrufa ovvjament fil-Knisja Bikrija kienu hemmhekk baqgħu mas-salib fil-viċin fejn ma ġenbhom kien hemm l-edewwa ta' Kristu. Ma jagħtu xhieda siekta ma profonda tad-devozzjoni tagħhom lil Ġesu. Hija sabiħa ħafna, hija stampa sabiħa. Kultant m'aħniex kapaċi illi nippreżentaw xi apoloġetika u xi argumenti qawwija għal ħadd ma jkun. Imma il-preżenza tagħna fejn suppost inkunu tagħmel id-differenza. U kapaċi titkellem volumi meta maħniex kapaċi nitkellmu bil-fom tagħna. Din il-devozzjoni ta' dawn in-nisa tispikka f'kuntrast mal-biża tad-dixxibli. Id-dixxibli ħarbu. Twerru x'in Ġesu safa arrestat fl-ort tal-Ġetsemani tferxu. U dawn nisa baqgħu. Eżempji ta' lealtà umli. U dik hija l-isbaħ forma ta' lealtà. Mhux lealtà li tdoq it-trumbetti u tiġbed l-attenzjoni fuq anfisha, lealtà umli. Spurgeon il-predikatur Ingliż jgħidilna intom grixtin u timidi li bil-kemm tissugraw turu l-fidi tagħkom, għamlu kuraġġ minn dawn nisa qaddisa. Juruna li l-imħabba tista' tkun qawwija daqs il-mewt. Fejn il-fidi ta' l-apostli falliet, il-fedeltà ta' dan nisa umli is-sapportiet. Dak in-nisa kienu jafu li x'setgħu jagħmlu, ma setgħu jagħmlu xejn. Vera? Ma setgħu jagħmlu xejn. U frattant il-fedeltà tagħhom kienet ta' bilħaq tibrilla. L-ewwel kultant naħsbu li rridu nagħmlu bravuri, rridu nagħmlu affarijiet kbar, proġetti illi kulħadd ikun impressjonat bi li nissemmu fuq l-aħbarijiet, illi jikbu artikli dwarna, illi taf kif. Le. Dik hija l-idea ta' moħħna. Alla jridna illi minn ġurnata l-oħra għamel id-dover sempliċi u kwiet tiegħek.
u tkun qed tagħti l-aqwa xhieda ta' Kristu. Meta tiġi l-opportunità biex tiftaħ fommok u tispjega kif int m'intix bħal ħadd ieħor, iva għamilha, ovvjament. Għalhekk Pawlu jgħidilna ħudi maħbubin, kunu wieqfa bla ma tiċċaqilqu. Kunu ġifieri fermi fil-fidi bl-eruqkom imniżlin f'Ġesu Kristu. Bla ma titħarku l-hemm xi ħutek jagħmlu qishom pennur. Ma tafx u miex Kristjani, kultant juruk, kultant huma entużjasti, u mbagħad iddum tleċċuma tarhom. Qed perper. Postok nasibina kun fuq il-bejt. Bin-nur. Pawlu jgħidilna le, l-Kristjan ikun bla ma jitħarrek. Fil-waqt li dejjem toktru fix-xogħol tas-sit. Toktor, dejjem tiżdied. Kif? Ftit. Jekk għandek karus, u jekk il-karus twaddablu 10 ċentesmi kuljum, fl-aħħar tas-sena tista' tagħmel safra kbira. Vera? M'hemmx għalfejn dik il-grandjożità u dak il-ħolm fieraħ. Tifhem? Dak li tista' tagħmel għamlu. U jekk tagħmlu kuljum, timmultiplikah u fl-aħħar ikun impressjonanti. Oktru dejjem fix-xogħol tas-sit billi tafu li t-taħbit tagħkom fis-sit mhux għal xejn. Jiġifieri anke kultant ngħidu mara tad-dar, dejjem sakra d-dar, taħsel, tnaddaf, tieħu ħsieb it-tfal, trabbihom. X'in tagħmel speċjali? Tagħmel l-aqwa ħaġa fid-dinja. L-aqwa ħaġa fid-dinja. Meta taħsibha ftit, l-aqwa ħaġa fid-dinja. Qed tipprepara l-ġenerazzjoni li ġejja. Bl-umiltà. Minna ħafna fanfaronati, tifhem. U dawn nisa hawnhekk jagħtuna vera modell kif għandha tkun li sal-aħħar net. Avolja ma nista' nagħmel xejn, imma qiegħed hemmhekk, qiegħed qrib Ġesu. U dik hija s-sejħa tagħna. Li nibqgħu qrib tiegħu mingħajr ma nkunu intimidati. Kien hemm il-Fariżej, kien hemm is-soldati, ma dawn xorta waħda resqu qrib mas-salib. Fedeltà kwieta u perseveranti. Fedeltà kwieta. Allum qegħdin ngħixu fi żmien illi jekk inti ma ddoqx il-palomba u tagħmel ħoss kbir bil kulħadd jieqaf biex jara x'qed jiġri, meta qed tagħmel xejn speċjali. Il-Bibja tħallem il-kontra. Nies kwieti naqdu d-dmirijietna kif suppost. Kull ma nagħmlu għamlu bil-mħabba u dak huwa ta' bilħaq impressjonanti quddiem Alla. Dak huwa x-xogħol tiegħu. Ta' bilħaq prezzjuż f'għajnejn il-mulej. Issa Ġesu wasal biex ikun mitfun għandna lil dan il-raġel Ġuseppi li kien sinjur, kien nobli, kien ukoll membru fis-Sanedrin, kien mlaħħaq ħafna flimkien ma' Nikodemu illi kien tkellem ma' Ġesu meta għandu bil-lejl u darba wkoll qal defendih il-Ġesu meta quddiem il-Fariżej l-oħra. Illi flimkien raw kif għamlu u difnu l-Ġesu, taħu difna diċenti. B'kuraġġ straordinarju, vera, għaliex hawnhekk issa fejn Ġesu darba kien popolari u kien n-nies kien qegħdin jinġibdu lejh, hawnhekk huwa riġettat minn kważi kulħadd. Giuseppe frattant jagħmel il-qalb u joffri il-qabar tiegħu stess, imħaffer ġdid fil-blat kien fil-qrib u ġitu dil-idea brillanti għax ma nitfnuhx hemmhekk. Tifhem. U għal darb'oħra terġa' isseħħ il-profezija. Ma naħsibx li kellu f'moħħu. Isma' bilħaq Iżajja f'kapitlu 53 vers 9 qal illi għandu jindifen ma' sinjuri. Tifhem. Daw kienu qed ħajidlam. U rridu naraw x'nagħmlu. U ħadu azzjoni. Alla fil-provvidenza misterjuża tiegħu, nerġgħu hija provvidenza misterjuża. Iwettaq il-profezija stramba li Ġesu kellu jindifhem mas-Sinjuri. Ġesu l-bieda fqir
اللي قال الفولبيتا عندهم التقب تاعهم، العصافر عندهم البيت تاعهم، بالبني آدم ما عندوش فين مد راسه. فين مد راسه جسوف؟ والصليب. متى ميل راسه وميت على ذنوبيتك وعلى ذنوبيتي. Alla kapaċi jinseċ l-għanijiet tiegħu anke f'dak dettalji ċkejkna. Biex il-fidi tagħna tkun ikkonfermata li dawn mhumiex avvenimenti li ġraw b'kombinazzjoni. Allura difnu f'dan il-qabar ġdid. Id-difna ta' Ġesu ma tantx insemmuha, però bekk, pereżempju taqra l-katekizmi ta' dari tant sbieħ u tant ta' min jikkonsultom. Il-katekizmu ta' Heidelberg li għanna bil-Malti jiddedika mistoqsija mhux twil, il-katekizmu mhux twil. Ma jiddedika mistoqsija u jgħid għaliex Ġesu kien midfun. U tgħid li mistoqsija. Ħatifhem. Għaliex Ġesu kien midfun. U jwieġeb id-difna tiegħu tagħti xhieda illi realment miet. Għaliex? Il-għaliex matul iż-żminijiet inħolqu teoriji u spekulazzjoni li Ġesu mhux vera miet. Minu dak li żviluppa din l-idea li Ġesu mhux vera miet? Muhammad. Fis-seklu 7 tajjeb ħareġ b'din l-idea li Ġesu der mejjed imma ma kienx mejjed. U d-difna tikkontradixxi lil dan ir-raġel li beda dak li ħana llum ngħidulu l-Islam. Ma bliqal illi Ġesu der imma mhux vera kien mejjed, wera il-reliġjon illi bedaw hija falsa totalment. Għaliex? Għax mhux biss l-iskrittura tafferma li Ġesu miet u ndifen bħala prova, imma diversi awturi pagani, Griegi illi kitbu dwar Ġesu il-koll jgħidu li miet. U allura għalfejn kien mitfun biex tingħata xhieda illi Ġesu kien realment mejjed. Ju kellu jidħol Apostlu Pawlu x'nagħmel jew ħaġa ninżel minn vera, nċedilu posti u ngħidlu ejja, kellimna. U naħseb li jgħidilna naħseb. Ma jgħidilna xejn ġdid, imma jfakkarna dak li kien ippriedka matul l-apostolat tiegħu. Illi Kristu u għal dan huwa tal-ewwel importanza. Li Kristu miet għal dnubietna, li kien mitfun, li qam mat-tielet jum skont l-Iskritturi u li der l-ħafna nies. Jiġbor l-Evanġelju u jgħidilna żommu sħiħ fih bih intom salvati jekk komplu sodi fih. U allura innutaw kien miet għal dnubietna kif nafu l-miet? Kien mitfun. Ir-xox tal-ġustifikazzjoni tagħna kif nafu l-xox tad-der ħafna nies. Ġagbu l-Pietru, il-Kleofaw siebu, Femmaus, il-nisa, l-Apostli 11, darba minnhom lil 500 grupp ta' 500 aħwa f'daqqa. Dan dinja hawnhekk il-pedament tal-fidi tagħna. Ma nistgħux niddubitaw illi Ġesu forsi di kienet reċta illi mhux vera miet, forsi mbagħad x'indifnuh ħass il-frisk tal-qabar, il-qabar kien ikun qar, mhux kif nitfnu aħna, qar u jpoġġhom isa fuq xkaffa. Tajjeb? Allura x'in mbagħad ħass il-frisk tal-qabar reġa' stejqer u ħareġ. Ma nistgħux nirraġunaw hekk. Atanasju fis-seklu 4 jgħid il-mewt ta' Sidna Ġesu hija pagament sħiħ għal dnubietna. Iżda d-difna tiegħu hija l-konferma li tassew miet. Biex hekk ħadd ma jiddubi tar-realtà tas-sakrifiċċju tiegħu. Meta xi ħadd jiġi u jagħmellek xi servizzi fid-dar, tajjeb u jgħidlek tgħidlu kemm? 100 euro. Tajjeb? Tħallsu. X'titolbu? Titolbu rċivuta għaliex? Bħala konferma? Illi verament ħallastu, ħajkollok xturi illi verament ħallastu. U d-difna ta' Ġesu hija il-konferma illi Ġesu ta' bilħaq miet. Wistin smajtu bih
F'waħda mill-pritki tiegħu jgħid id-difna ta' Kristu mhijiex bla sinifikat. Mhix ħaġa li nibqgħu għaddejjin għax mhix importanti. Bħalma mewtu kienet reali, hekk ukoll id-difna tiegħu sabiex ħadd ma jaħseb illi mewtu kienet sempliċi illużjoni. Ma kienitx ħrafa, xi ħaġa vvintata. Kienet reali, id-difna tiegħu tfisser it-tneħħija tal-bniedem il-qadim tagħna u l-irxox tiegħu it-tiġdid tal-ħajja tagħna. Ħankompli naqralkom teologi kbar, imħuq kbar matul is-sekli x'qalu fuq il-difna ta' Ġesu. Tumas d'Aquino wkoll suppost smajtu bih. Kien Dominikan fis-seklu 13, bravo ħafna, kiteb ma jispiċċa qatt, kiteb ħafna kodba, ma wieħed minnhom summa teoloġika ma jispiċċa qatt. Naħseb mawx mitru li qraw kollu kemm hu. Ma kien bniedem maddas fl-iskrittura. Kien jixtaq jgħidilna illi Kristu jindifen biex jingħata s-sinjal illi ta' bil-ħaqmiet u biex jagħtina konfidenza fit-tama tal-qawmien tagħna nfusna fl-aħħar jum. Bħalma miet Ġesu u realment hekk ukoll aħna li għad inċedu għal-mewt għandna l-konfidenza li dik l-esperjenza biss temporanja. Kristu għad għajjimna mill-mewt bħalma qamu. U din kienet il-fidi sabiħa tal-Kristjani mill-bidunet. Illi aħna bħala segwaċi ta' Ġesu illi qal jienu l-qawmien u l-ħajja min jemmen fiha volja jmut jerġa' jgħix. U min jgħix jemmen fiha ma jmut qatt. Ta' bil-ħaq nemmnuha din. Allora il-pagani fi żmien l-apostli u wara fejn kienu jidfnu l-mejtin kien jisejħulu nekropolis. Nekros mejjet, polis belt. Belt tal-mejtin. ċimiteru kien jisejħulu belt tal-mejtin, nekropolis. Il-Kristjani mill-bidu jew minn kmin ħafna il-mitfna fejn kienu jitfnu l-mejtin tagħhom bil-Grik kienu isejħula koimeterion. Kamra tal-irqat. Għaddiet imbagħad għal-Latin cemeterium u għaddiet għal-Malti cimiterju. Meta ngħidu cimiterju, il-kelma propja hija dormitorju. Fejn nordu. Hija stampa sabiħa immens il għaliex aħna nafu li r-ruħ tagħna ma li toħroġ mill-ġisem tmut mill-quwa immedjatament fil-preżenza ta' Kristu li huwa wisq aħjar. Il-ġisem tagħna jorqod, il-ġisem huwa li jorqod, jistrieħ fil-qabar nistennew il-qawmien. U għalhekk din il-fidi, din il-konfidenza sabiħa għandha tatina kuraġġ kbir. Iva, Luteru xajt fuq id-difna ta' Kristu. Id-difna ta' Kristu tippritkalna. Ħares lejn Ġesu mitfun dik hija pritka jgħidilna. Tassew miet għalikom, daħal fil-qabar għalikom, għaddes l-oqbra tagħkom sabiex ma jkunux aktar post ta' biża' issa ta' mistrieħ. Min ma għandux lil Kristu bħala l-għajnuna u s-salvazzjoni tiegħu jibsa mill-mewt. U għandu raġun. Ġesu għela bil-mewt. Calvinu jgħidilna id-difna ta' Kristu mhijiex ħaġa trivjali jew bla importanza, iżda hi waħda mill-artikli prinċipali tal-fidi tagħna, waħda mill-artikli prinċipali. Mill-ewwel sekli, it-tieni, it-tielet, ir-raba' seklu, meta l-Knisja żviluppat dak għandhom il-kredijiet, il-kredu ta' Niċea, smajna bih, il-kredu ta' Kostantinopli, ta' Atanasju. Dawn kredijiet naqraw illi Ġesu nistqarruh bħala Alla minn Alla, dawl minn dawl,
Alla veru minissa mhux magħmul matura waħda mal-missi li biħsar kollox. Li niżem ismewwiet għalina l-bnedmin u għas-salvazzjoni tagħna li bata miet u difnuh. Fi kredu qasir tissemma d-difna ta' Ġesu. Wara 3 ijiem qam minn bell-imwiet tella fi smewwiet fejn qiegħed fuq l-eminja tal-missier li bieħsar kollox. Minn fejn għadu jerġa' jiġi biex jagħmel il-ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Xfidi sabiħa ingħatatilna x'vera. Illi nħarsu l-barra minn nfusna mhux qed nagħmel jien illi hemm Salvatur omnipotenti li huwa favur tiegħi li qed jaħdem favur tiegħi. Calvin kompliet illi id-difna ta' Ġesu kienet is-siġill illi mewtu ma kienx illużjoni iżda sakrifiċċju veru għad-dnub. Awtur illi huwa modern għalkemm m'għadux magħna, John Stott, Anglikan, jgħidilna d-difna ta' Ġesu hija garanzija li fuq is-salib Kristu laħas ħażin u laqqas der biss bħala mejjed, kien verament u realment mejjed u allura l-qawmien tiegħu huwa vittorja reali u vera. Bħalma huwa ċertament li miet, allura ir-reżurrezzjoni tiegħu hija ċertissima wkoll. Bħalma jgħid l-Apostlu Pawlu kien moti għal dnubietna u mqajjem għal ġustifikazzjoni tagħna. Tiftakru matul il-Ministeru ta' Ġesu kemm kull darba kien jgħidulhom id-dixxipli li bil-bniedem għad ikun tradut, imsawwat, maqtul u wara 3 ijiem jerġa' jqum. U ma kinux jifhmu x'qed jgħid. Ma kinux x'jiġifieri qawmien mill-mewt. Però apparentament il-ledewwa ta' Ġesu l-Fariżej u l-oħrajn apparentament ħadu bis-serjetà id-diskors illi Ġesu qal illi wara 3 ijiem se jerġa' jqum. U għalhekk hawnhekk ftakru dak id-diskors. U marru fuq Pilatu qalulu mhux aħjar naraw x'nagħmlu biżgur ma jkunx hemm babis li ma jmurx jiġu d-dixxipli tiegħu jisruq bil-lejl u mbagħad joħorġu b'dil-ħrafa illi qam minn bell-imwiet. Għax qal jekk jiġri hekk ikun qarraq bina matul ħajtu u l-qerq jirdoppja wara mewtu. U Pilatu, tiftakru meta Ġesu kien quddiem Pilatu u l-beda jgħidu l-saltna tiegħi mhix minn d-dinja, kieku s-saltna tiegħi minn d-dinja, il-segwaċi tiegħi jiġġieldu ma mhux minn d-dinja. Allura inti sultan u Pilatu ħassu vera mrekken u imbarazzat qed jitkellem ma' dan li huwa s-sultan ta' Slaten. Tifhem? U għallilhom all right, għandkom laqsa morru Assu l-qabar kemm jista' jkun kemm tafu intom l-aħjar. Tifhem? Għax qisu qed jgħid li dan mhuwiex bniedem ordinarju, huwa verament bniedem, tantu bniedem illi miet. Mhux aħjar, dan dinja r-raġunar ta' dawk illi ma jemnux li jaħsbu illi l-mħabba talla murija lilna floti ta' ibnu u fil-qawmin tiegħu jistgħu jirreżistuha jew jġibuha fix-xejn. Il-bniedem joppon ħafna lill-Alla. Salm 2 jagħtina idea. Jgħidilna għaliex il-ġnus jinfurjaw u l-popli jimmeditaw fuq ħaġa fierħa. Dak li jpoġġi fis-smewit jitħaq bihom, il-mulejt jitmasħar bihom. Il-bniedem jaħseb illi għax jippersegwita lill-Knisja u jagħmel bsatin fir-roti illi l-pjan Alla se jġibu fix-xejn, ma tarax. Il-Charlie Kirk qatluh, ma kemm ħajaraw Charlie Kirk so iżjed. Laħwa ninsabu fuq in-naħa tar-rebbieħa jekk Ġesu qeleb il-mewt, ġifieri dawna assiguraw ruhom illi ma jkunx hemm babis. Imsakkar fil-qabar u hemmhekk ħajibqa'. Taħsbu intom, ma? Il-mewt ma setgħetx iżommu taħt il-kontroll jew taħt il-ħakma tagħha għax huwa is-sit ta' kull ħajja.
Luteru għal darbohra jgħid li dewa ta' Kristu għamlu minn kollox biex jipprevinu l-qawmien tiegħu, issiġilaw il-ġebla, poġġew il-gwardja magħha, issa kollox għal xejn. It-taħbit tagħhom iservi biss biex jagħmel il-fidi tagħna aqwa. Bli ġara għamluha umanament impossibbli li jkun hemm xi trikkijiet. Hemmhekk fil-qabar kien hemm katavru mejjed. Mela kif wara 3 ijiem der lil Madalena u lil Pietru u lil Ġabu u lil oħrajn kollha? Għax Alla għajmu bell-imwiet. U dak li għamlu allura l-edewa tiegħu serva biex jikkonfermanna l-fidi tagħna. It-taħbit tagħhom servi biss jagħmel il-fidi tagħna aqwa. Għax aktar ma jopponuh aktar tidher is-seta tiegħu. Aktar tidher is-seta tiegħu. Laħu nassiguraw ruħna mill-omnipotenza tagħha. Ix-xitan għandu l-istrataġemmi tiegħu, imma Alla huwa fuq kollox, fuq kulħadd huwa omnipotenti u ebda proġett, ebda skema ma tista' tifrustra il-pjan etern tagħna. Għana nistriħu fih u nafu illi ninsabu fl-idejn omnipotenti tiegħu. Ġesu jgħidilna li jien nagħtihom il-ħajja dejjem lin-naċ tiegħi u ebda bniedem ma ħajtafu minnidi. Ebda bniedem ma ħajtafu minnidi. Għalhekk fi Żajja naqraw illi ebda arma imsawra kontrik ma tirnexxi. Ebda arma. Il-Knisja tgħaddi bis-sofferenzi tagħha. Pawlu lill-Knisja tal-Galazja qalilhom illi b'ħafna persekuzzjonijiet u afflizzjonijiet li jeħtieġ nittu fis-salta tagħna. Ma dik hija il-modija, dik hija l-modija tas-salib, il-Via Crucis. Ġesu għadda dik il-modija u aħna dix-xibli tiegħu irridu ngħaddu mill-istess modija. Imma hija modija li twassal għar-rebħa finali. Dik li jidkom tifmu, twassal għal-rebħa finali. Tfixkil minn dejjem ikun hemm. Meta lil Pawlu l-Apostlu żammewh priġunier f'Ruma għal sentejn, tajjeb, ma setax jippriedka fil-agora jew fil-forum ta' Ruma, ma setax. Kien taħt is-saqaf ta' daru. Massess mis-soldati. Tifhem. Imma lil Filippin qalilhom isma' taħsbux illi b'daqshekk il-ħidma tal-Evanġelju waqfetha. Meta aħwa diversi f'Ruma semaw li jiena issa ninsab bil-ktajjen, huma għamlu l-qalb u qed jippritkaw huma minn floki. Għamek jippritkaw wieħed, issa minn flok wieħed qed jippritkaw 100. Hekk taħdem. Aktar ma d-dinja tippersegwitana u taħdem kontrina, il-Knisja qed tiffjorixxi. Meta l-Knisja issipruha fuq sodda tal-wart u fil-kumdità torqod u titnies. Torqod titnies. Meta nkunu imnikżin mid-dinja, aktar nqumu fuq saqajna u nuru illi s-sit tagħna u r-rebbieħ fuq kollox. Kristus Viktor, Kristus rebbieħ. Kristus rebbieħ. Bid-difna tiegħu allura Ġesu, innotaw din, Ġesu qaddes it-trab tal-art. Qazzu għalina. Sabiex għalina li nemnu fih il-qabar mhuwiex sqaq. Mhux it-tmiem. Mhux the end. Il-qabar isir vjal avenue. Għadda konna tilejn bil-karozzan naxxar f'dik il-triq prinċipali jekk bis-siġare vera toġobni kitir ma nafx il-għala. Avenue. Triq sabiħek. Il-mewt tagħna hija vjal għal ħajja tal-rixoxt. Ekku bħalma ngħidu fil-kredu Ġesu miet u mitfun. Miet u mitfun. Qegħdin inxandru l-Ġesu ixxerja l-umanità tagħna f'kollox. F'kollox. Minn dik kien imnissel fil-ġuf ta' Ommu Marija sal-aħħar nifs ta' ħajtu. Sad-tifna tiegħu. Għadda mill-istess esperjenzi tagħna il-bnedmin. Hekk ukoll nemnu li jum wieħed wara li nkunu nżrajna fit-trab tal-art. Se nitqajmu miegħu għall-glorja. Din hija l-fidi tagħna. Illi
di d-dinja hija l-għadba għal dinja ħjar. Il-qabar is-siġillat ta' Ġesu ma setax iżommu ġewwa, U l-istess ħaġa lilna, aħna l-membri ħajjin tiegħu. Kristu għar-ras, aħna l-membri ħajjin, la darba r-rastana ħaj, aħna wkoll se ngħixu. Aħna se ngħixu. Din hija t-tama tagħna. Tama tagħna li aħna regolarment inkantawha bil-ferħ bħal meta ngħidu meta l-kmant jingħata u l-leħen tal-Arkanġel nisimgħuh, meta tidwi t-tromba tal-Alla b'majestà la tintrefa l-miġema biex il-koll fisħab nilqawh u s-sejħa l-fuq tingħata kif tkompli. U s-sejħa l-fuq tingħata inkun hemm. Jien se nkun hemm u daw kollha li jpoġġu l-fiduċja sempliċi tagħhom f'Ġesu Kristu, mhux f'infushom, mhux fi knisja, mhux fis-sagramenti, f'ebda xejn u f'ebda ħadd ieħor. Ġesu waħdu kapaċi u difatti isalva l-daw kollha illi permezz tiegħu jersqu lejn Alla. Amen.